Komplit il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-eks Kummissarju Ewropew u l-eks Ministru Nazzjonalista John Dalli li huwa mixli brabta mal-legat każ ta' tixħim ta' 60 miljun euro sabiex tinbidel liġi Ewropea dwar l-isnus, tabak li ma jitpejjibx. B'mod virtwali dalodu xied Giovanni Kessler li sal-2017 serva bħala d-Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-Frodi l-OLAF. Fix-xhieda tiegħu Kessler irrakkonta avvenimenti li jmorru lura 10 snin b'diversi referenzi għal skambju ta' emails fl-2012 fosthom email u ittra mibgħuta minn Catherine Day, dakinhar is-Segretarju Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea. Huwa xied li marfa bl-allegazzjonijiet l-investigazzjoni trattat kondotta ħażina minn Dalli, iżda wara skattat ukoll investigazzjoni li stħarġet l-allegazzjoni kriminali. L-eks Direttur Ġenerali tal-OLAF sqar li Dalli, flimkien ma' Silvio Zammit, kienu ma' figuri influenti fl-industrija tat-tabak f'Lukanda Fawdex. Huwa temm ix-xhieda tiegħu billi qal li laqgħat ta' din ix-xorta huma projbiti għal kull membru tal-Kummissjoni Ewropea abbażi ta' konvenzjonijiet internazzjonali fosthom tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Raġel ta' 38 sena mill-Ħamrun inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li ħaraq karozza fi 17 ta' Marzu li għadda. Fil-qort instema kif il-Pulizija kienu rċevew rapport ta' ħruq intenzjonat ta' karozza u mill-filmati ta' kameras tas-sigurtà l-imputat allegatament der joħroġ barra minn daru, jaqbad karozza tal-linja u jasal fuq il-post fejn sar ir-reat. Ingħad ukoll kif l-imputat ġie arrestat barra ċ-ċentru tad-detox fi Gwardamanġa wara li l-pulizija ma setgħux isibuh f'daru. U f'daru allegatament instabu l-ħwejjeġ li ntużaw fir-reat. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest li ma talba sabet oġġezzjoni mill-prosekuzzjoni hekk kif il-qorti nnotat li l-imputat ma kienx affidabbli. Il-qorti ċaħdet il-ment tal-lukandier akkużat li mħallax ma' 7,600 euro f'testijiet li saru mill-awtoritajiet tas-saħħa wara li fis-sistema tal-ilma tal-lukanda kien instab il-mikrobu tal-Leġjonella. Il-każ imur lura fl-2008 wara li rapporti tal-istess mikrobu waslu għand is-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika. Wara li sit il-lukanda rrifjuta jħallas għal dawn it-testijiet, il-pulizija ħadu passi kriminali kontrih u għalhekk il-menta li minħabba fekk ġew miksura d-drittijiet fundamentali tiegħu u ħadan il-każ il-qorti. Il-qorti ċaħdet din it-talba u nnotat kif ma tarax kif l-imputat jistenna li ma jħallax għal testijiet meta kienu li poġġa s-saħħa tal-klijenti tiegħu fil-periklu.